26 persuna ġew arrestati wara li nstabu kollha jgħixu f'pajjiżna b'mod irregolari. Dan f'operazzjoni mill-Pulizija flimkien ma' entitajiet oħra fil-lokalitajiet tal-Ħamrun, Santa Venera u l-Marsa. Fis-stqarrija mill-Pulizija ntqal li fil-Ħamrun tkomplew ukoll l-ispezzjonijiet kontinwi fil-ġonna u fi spazji pubbliċi oħra. Din il-ħidma kontinwa hi parti minn koordinazzjoni strateġika f'dan il-qasam. Kif l-aħħar ġimgħa xhur il-ħidma ffukat ukoll fuq il-postijiet tax-xogħol, kif ukoll f'postijiet tal-kummerċ li ma' ħidma se tkompli tissaħħaħ. Dawn il-persuni li qabdu f'pajjiżna b'mod irregolari jittieħdu kollha f'ċentru ta' detenzjoni u jinżammu hemm sakemm ikunu ritornati fil-pajjiż tal-oriġinu tagħhom jew fil-pajjiż li għandhom permess jgħixu fih. Intqal li l-Korp tal-Pulizija jibqgħu wkoll jinvestiga l-każijiet relatati b'mod sħiħ. Ix-xogħol f'dan il-qasam jitmexxa mill-Korp tal-Pulizija flimkien mal-entitajiet l-oħra tal-immigrazzjoni u tax-xogħol flimkien mal-Aġenzija għas-Servizzi ta' Detenzjoni.